Il-Kamra tal-SMEs faħret id-diskors li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fir-replika tiegħu għall-budget. Il-President tal-Kamra Paul Abela deskriva dan id-diskors bħala wieħed konkret u li propona affarijiet tanġibli. In-nies hekk jridu, Robert. Jien in-negozji min rappreżenta jien, aħna ma noqogħdux ngħidu issa da x'ħan nagħmlu u mbagħad sa jagħmel dak. Kien ikkonferma u kien li jrid jagħmel dal-affarijiet. Paul Abela refera għal numru ta' proposti li semma Bernard Grech fosthom il-proposta li t-taxxa tonqos minn 35% għal 25% fuq id-dħul sa massimu ta' 80,000 euro. Kif ukoll il-proposta dwar il-VAT. Aħna l-iktar affarijiet li ovvjament kienu ħal-qalbna kienu il-VAT li ħajġu exempt sa 60,000. Abela fakkar li kienu l-korpi kostitwiti li meta l-gvern rid jagħti ħlas lil min jitkeċċa matul il-pandemija, insistew li minflok jingħataw il-wage supplements. It-800 tal-wage supplement ħriġnija l-bodies. Meta morna Kastilja, aħna l-gvern għalinna ħajati 800 il-min jitlef l-impjik. Bistien u l-Prim Ministru għatlosma, inti tippretendi li ħad titlef l-impjek tmur id-dar u l-mara u t-tifla tajdela jintlift il-ġob. Jekk inti tmur id-dar tajdela isma' ħajtini 800 ma ħajżomni. Sibtlu bniedem dikinhar il-Prim Ministru il-ġimgħa li kellu 9 mitruħ għalli nbit 800 nżommhom. U dik kienet il-qalba u sema. Matul il-programm Net Live il-President tal-Kamra tal-SMEs tkellem ukoll dwar il-grey listing ta' pajjiżna. Meta il-pajjiż ġi grey listed, għana konna intqajna mal-Ministru tal-Finanzi, kemm il-darba, anke mal-Prim Ministru fejn għadnilu smaraw. Irridu nkunu nafu xi pjan għandkom biex toħorġu mill-grey listing. Kien għamal l-ewwel għatlatlos ma' Prim Ministru. Ara ma nibdewx naqbdu qabda mażżar għax inti jekk inti tmur tistat. Il-makko taqbdu malaj, imma l-ħut il-kbir jew il-mezzar ma taqbdux malaj, tittar malih. U spjega kif il-grey listing qed jaffettwa l-investiment barrani f'Malta. Il-pjan ma tgħidx isma' x'irrid nagħmel, mela l-ikbar problema li hemm il-grey listing li naħseb huwa allaċċat magħha huwa l-banek. L-inċertezza dwar meta se tfaqqa elezzjoni i kwistjoni li qed ħasseb ukoll li negozji żaru medji. Jiena l-parir li l-Prim Ministru ngħidlu isma' jekk inti tiddeċiedi biex tagħmel l-elezzjoni tisemmu s-27 ta' Novembru, aqbad u għamilha, inħelsu. All right, ħatkun sfrattajt il-Black Friday, Black Friday 26 November ma irħila. Imma trid taqta' rasa jiena kull jindejjem hekk mallem li deċiżjoni trid toħodha. Kull meta tħalli għall-għada u għall-pitada jibdew l-affarijiet jibdew morru lura. U x'inhu inċertezza toħloq iktar sara. U f'da żminijiet, meta ta' żminijiet aħna tilajn it-taraġ wara l-pandemija. Il-Kamra tal-SMEs waħda minnat ta' korpi kostitwiti li qed jinsistu mal-Gvern għal kjarezza dwar id-data tal-elezzjoni biex in-negozju Malti ma jbatix konsegwenzi negattivi bla bżonn.